Il-qtil ta' Raymond Caruana kien sforz il-klima ta' impunità li kienet tirrenja 38 sena ilu. Ek sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività li fakret il-qtil brutali ta' Raymond Caruana fil-Każin Nazzjonalista tal-Gudja nhar il-5 ta' Diċembru tal-1986. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jtenni li huwa importanti li nfakru f'avvenimenti bħal dawn għaliex il-qtil ta' Raymond Caruana huwa eżempju ċar ta' impunità. Bernard Grech jispjega li 38 sena wara ma nbidel xejn għaliex illum ukoll l-istituzzjonijiet għadhom maħtufa minn Gvern Laburista bir-riżultati li għadha ma saritx ġustizzja ma' diversi persuni fosthom anke il-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Min-naħa tiegħu Dione Borg fakkar illi dan il-qtil politiku kien wieħed pjanat illi ħalla diversi riperkussjonijiet fuq dawk l-eqreb ta' Raymond Caruana u anke fuq pajjiżna fejn fakkar ukoll illi f'dan il-każ għadha ma saritx ġustizzja għaliex l-istituzzjonijiet fallew. Borg jitenni li huwa biss gvern ġdid nazzjonalista illi jista' verament iħalli li l-istituzzjonijiet jaqdu dmirhom. Intant qabel din l-attività ingħatat tislima li Raymond Caruana permezz ta' qudies fil-Knisja tal-Gudja fejn imbagħad ġew ippreżentati numru ta' kuruni tal-fjuri fuq il-qabar tiegħu. Għal din l-attività bris il-memorja ta' Raymond Caruana, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat minn Anne-Marie Grech, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Caruana flimkien ma' diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista, raba u ħbieb.